L-għeneb min jogħġbu għax minnu jsir l-inbit u min biex jieklu. Għalkemm l-inbit huwa prodott lokali popolari ferm madwar id-dinja, il-maġġor parti tal-għeneb li jittiekel jiġi importat minn pajjiżi oħra. Kien għalhekk li madwar 3 snin ilu bdew jinżeraw xtili tal-għeneb tal-mejda li llum qed iħallu l-frott. Proġett li beda bi prova b'ħafna riċerka u teknika u li mistenni saħħaħ is-suq lokali f'dak li għandu x'jaqsam għeneb tal-mejda. Net News tkellem ma' Gerald Vella minn Viti Malta li bdew dan l-esperiment. Niddiversifikaw, ġifieri aħna rajna illi l-skills li aħna ġibarna matul kemm ilna waqfin, issa nistgħu nsarfuhom billi niddiversifikaw għal prodott differenti. Hija sistema innovattiva l-aħħar, hija sistema teknika ħafna u sabiħ kollox tibda tara li bdew ġejjin daw ir-riżultati li itomplu tuna kuraġġ biex nibqgħu naħdmu. Sistema xjentifika ta' dan it-tip tgħin biex l-ilma tax-xita ma jasalx fuq ix-xtieli u l-ammont tad-dawl mix-xemx ikun dejjem dirett mingħajr ma jagħmel ħsara hekk kif kollox ikun ikkontrollat b'mod naturali li jgħin biex il-prodott ikun itjeb u l-aqwa possibbli għas-saħħa tal-bniedem. Tkellimna ma' wieħed mill-ħafna bdiewa li ta' kuljum jieħu ħsieb dawn l-għelieqi biex jaċċertaw li l-familji Maltin ikunu jistgħu jgawdu minn l-aqwa għeneb possibbli. Imdorrin bħala Maltin l-għeneb tal-mejda ikun għeneb jisu bħal buxis ngħidulhom. Il-Gergentina u l-ġellawża jkunu bħal buxis. Dan hija sistema biex ngħidu ġdida illi għandna l-istruttura plastik tinda biex akkawk tagħmel ix-xita u ma jixxarrabx. Il-vantaġġ tagħha li l-għenba l-għenqot jibqa' dejjem mistur mix-xita. Bħal kull sena l-istaġun tal-għeneb jilħaq l-qofol tiegħu lejn l-aħħar ta' Awwissu.